Il-kumpanija Brażiljana Imperial, waħda mill-akbar kumpaniji fis-settur tal-esports, ħabbret li għażlet lil Malta biex tiftaħ l-uffiċċju ewlieni tagħha f'Diċembru li ġej. Blast TV ħabbret li fl-2025 qiegħda tippjana li tilħaq 3.2 biljun segwaċi u bħalissa tinsab fil-proċess li tirreġistra l-entità tagħha f'Malta b'investiment ta' 10 miljun euro mifrux fuq medda ta' 3 snin. Fil-qasam tal-video game development, Unity se tkompli tinvesti fl-edukazzjoni u t-taħriġ ta' żgħażagħ Maltini f'dan is-settur. Fil-qassam ta' digital marketing, il-kumpanija Clever ħabret li fil-jiem li ġejjin se tiftaħ l-uffiċini tagħha fil-Gżira b'investiment ta' 6 miljun euro, kif ukoll investit 1.5 miljun euro oħra f'kumpanija tal-video gaming. Fis-settur tal-iGaming, Soft2Bet investit 20 miljun euro fuq perjodu ta' 4 snin fejn fetħet l-uffiċini tagħha fl-Imrieħel bilan illi tħarreġ aktar ħaddiema lokali interessati fis-settur. Dawn l-investimenti oħrajn tħabbru waqt il-Kunsill tal-iGaming organizzat minn Gaming Malta. Tajjeb li nsemmu li Malta għaw il-fuq minn 350 kumpanija tal-iGaming. Għanna wkoll 14,000 impjegat fl-iGaming. Allura importanti li jkollna dal-Kunsill flimkien ma' Gaming Malta, anki il-Ministru tal-Ekonomija jkollu dak il-bridge u jistgħu jisimgħu wkoll il-briefing ta' x'inhu jiġri fil-pajjiż mill-Ministru nnifsu. U l-idea huwa li dejjem inkunu dak il-policy maker u nagħmlu l-bridge mal-operaturi. Il-Ministru Silvio Xkembri ddeskriva l-futur tal-industrija bħala wieħed eċitanti u enfasizza li Malta qiegħda tkompli ssaħħaħ il-pożizzjoni tagħha f'dan is-settur dinamiku. Smajna total ta' investimenti mħabbra il-fuq minn 60 miljun euro fejn ħajkun qed jiġu investiti bejn din is-sena u s-sena d-dieħla, però wkoll numru ta' impjegati ġodda li qed jiġu maħluqa bejn din is-sena u s-sena d-dieħla qed nitkellmu il-fuq minn 1300 persuna f'industri li ħarsu pagi tajba u kondizzjonijiet tajbin f'industri ġodda. Tim jgħid li dawn l-investimenti juru mhux biss il-fiduċja ta' tmexxija ekonomika tal-pajjiż, iżda wkoll li l-futur ta' Malta huwa wieħed sabiħ.